B'investiment ta' 14.5 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela nawgura il-binja ġdida tal-informazzjoni u t-teknoloġija tal-komunikazzjoni l-ICT fil-kampus ewlieni tal-MKAS f'Kordin. Il-binja bdiet tintuża mill-istudenti s-sena l-oħra u issa qed tkun uffiċjalment inawgurata. Bdejn ġiet konfinanzjata mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Imqassam fuq 11,900 metru kwadru dan l-istitut ġdid jinkludi 58 spazju ġdid ta' tagħlim fosthom 30 laboratorju tal-computers, 16 klassi, 50 laboratorji ta' hardware, żewġ network labs, laboratorji ta' game development u spazji għar-riċerka inkluż fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali. L-istudenti għandhom ukoll faċilitajiet ta' green screen, robotics lab u għadd ta' faċilitajiet oħra moderni li wru il-varjetà ta' suġġetti fl-ICT li l-MKAS qed joffri. Matul iż-żjara tiegħu Dr. Abela kellu l-opportunità jiltaqa' ma' studenti waqt il-azzjonijiet tagħhom f'diversi laboratorji, inklużi dawk tal-gaming, networking u tar-robotics fost oħrajn. Dawn il-faċilitajiet ġodda qegħdin jagħtu esperjenza ta' tagħlim prattiku filwaqt li jiffaċilitaw l-aċċess tal-istudenti għal tagħmir u teknoloġiji innovattivi li jsaħħu t-taħriġ tagħhom f'din l-industrija li qed tikber pass maġġel. F'kull sena aktar minn 1000 student isegwu korsijiet marbutin mal-informazzjoni u t-teknoloġija tal-komunikazzjoni li inkludu software development, iGaming, cyber security u computer networking. L-MKAS qed jipprovdi mixja edukattiva sħiħa li tibda mill-livell bażiku u tasal sal-livell ta' masters bilan li ħejji l-istudenti għal karriri ta' kwalità. Dr. Abela spjega kif meta ninvestu fl-edukazzjoni ma ninvestux biss fil-bini iżda fl-ambizzjoni u fil-futur tal-istudenti. Il-Prim Ministru nota wkoll kif dan l-investiment u parti minn direzzjoni holistika lejn viżjoni Malta 2050 li taraf li l-aqwa opportunitajiet fil-qalba diġitali għandhom ikomplu jaħduhom iż-żgħażagħ Maltin u Għawġin. Dr. Abela semma wkoll l-investiment tal-Gvern li jkompli jinċentiva l-istudju fosthom biżieda ta' 15% fl-istipendi u l-għotja sa' 1500 euro l-ġenituri ta' wlied li jkomplu jistudjaw wara edukazzjoni obbligatorja. Waqt din iż-żjara, il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministri Stefan Zrinzo Azzopardi u Clifton Grima.